L-Awtorità Maltija l-Ambjent u Riżorsi ppubblikat id-dokument u l-istudji kollha relatati mal-impjant tal-gass f'Dellimara. Id-dokumenti jinsabu l-iskrutinju tal-pubbliku fuq is-sit tal-Awtorità Maltija l-Ambjent u Riżorsi, l-ERA. Id-Direttur tal-Ambjent fih dan l-ERA, Michel Piccinino, spjegat li l-proċess biex tfasslu dawn l-istudji beda fl-2014. Studji li analizzaw l-impatt ambjentali u l-emissjonijiet, l-impatt marittimu u s-saħħa u s-sigurtà bl-impjant il-ġdid. L-installazzjoni, apparti fuq dik ta' fuq l-art, l-applikazzjoni fejn tidħol l-impjant il-ġdid li se jkun operat bil-gass għandu 3 partijiet fih innifsu, ġifieri il-magni fihom infushom, il-faċilità li se tkun qed tibdel il-liquefied gas għal gas biex joperaħ l-impjant u t-tanker. Tħallna f'kull aspett, ġifieri tħallna fi 3 partijiet. Biex tfasslu dawn l-istudji, l-ERA kellha laqgħat m'entitajiet oħra bħall-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol u Transport Malta. Qabbadna konsulent aħna. Allura f'dak ir-rigward anka laqqajna kemm lill-operaturi ma' dan il-konsulent u mal-awtoritajiet kollha li fih ikunu qed jiġu diskussi dawn il-proċessi u l-operat. Allura nistgħu ngħidu li dak li hemm miktub finalment fil-dokumenti pereżempju ta' safety huwa dak li ġie revisited anke mill-konsulenti tagħna. Issa jmiss il-proċess ta' konsultazzjoni qabel ma l-Awtorità tal-Ambjent toħroġ il-permess għall-impjant tal-gass. Michel Piccinino spjegat li l-Awtorità tal-Ambjent se tiltaqa' mal-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk, iż-Żejtun u Bir Żebbuġa. Se jsiru wkoll laqgħat ma' NGOs u kif ukoll laqgħat ta' konsultazzjoni għall-pubbliku. Wara l-għeluq tal-konsultazzjoni pubblika kif għadlek se jkun hemm proċess ta' review intern ta' daw id-dokumenti. Jista' jagħti il-każ li se jkun hemm neċessità li narġgħu immorru għand l-operaturi bi kjarifiċi u bi ħtieġa ta' forsi emendi oħrajn fl-operat tal-impjant. Mbagħad niffinalizzaw il-permess aħna. Fis-sarija, il-Gvern laqab sodisfazzjon il-pubblikazzjoni ta' dokumenti brabta mal-permess tal-impjant il-ġdid li se jaħdem bil-gass. Il-Gvern innota kif sal-bira stess l-Oppożizzjoni komplet tipprova tħawat l-imħuħ dwar il-pubblikazzjoni ta' dawn id-dokumenti, xi ħaġa li ilha tipprova tagħmel tul il-proċess kollu. Jidher biċ-ċar li l-Oppożizzjoni jew ma tafx x'inhu l-proċess jew sempliċement trid tqarraq bin-nies. Sa mill-bidu nett l-Oppożizzjoni kienet kontra li ssir il-qalba għall-gass biex f'pajjiżna jibqa' jintuża l-heavy fuel oil, l-iktar żejt li nniġġess.